Il-Gvern permezz ta' Xjenza Malta investa 475,000 euro f'erba' proġetti innovattivi li jużaw it-teknoloġija diġitali u l-intelligenza artifiċjali u se jwaslu għall faċilitar ta' xogħol f'diversi oqsma differenti. Waqt it-tielet avveniment tematiku minn 6 li qed jittellaw din is-sena li għalih kien preżenti s-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Riċerka u Innovazzjoni Kita Zopparditanti ingħataw dettalji dwar l-istess proġetti. Tech AI D6G u VeloWave huma żewġ inizjattivi li qed iwittu triq għal futur tal-komunikazzjoni u ġbir ta' informazzjoni b'mod intelligenti mis-settur tal-agrikoltura. Id-dekan tal-Fakultà tal-ICT fl-Università ta' Malta Carl James De Bono ippreżenta t-tielet proġett DI Hicks li għandu lan li jieħu post spezzjonijiet manwali f'infrastruttura kbira bħal pontijiet u flyovers. Nistgħu nieħdu l-imagery, ritratti, u l-videos mingħajr ma jkun hemm bżonn daqshekk ħin ta' għeluq. Jekk ikun hemm bżonn ta' għeluq, u xi jiddependi l-infrastruttura tippermetti xogħol, u mbagħad l-ispezzjoni ssir wara bl-għajnuna tal-għodda tal-intelligenza artifiċjali. Fejn l-intelligenza artifiċjali tgħinek tidentifika fejn hemm il-problemi. L-aħħar proġett ippreżentat kien AI in Media Analysis li se jgħin fl-identifikazzjoni ta' preġudizzji viżwali fl-aħbarijiet u bekk iwassal favur soċjetà aktar informata u kritika. Bħala proġett jisu sentej biex isir, kellha tiġi żviluppata teknoloġija biex aħna nieħdu ħsieb li qegħdin nikkomplementaw ix-xogħol tal-ġurnalisti mhix xi ħaġa li qiegħda hemmhekk biex tikkompeti mal-ġurnalisti, allura l-idea hi li qed noħolqu għodda biex il-ġurnalisti waqt li din jippreparaw materjal bħal artikli, eċetera, jkunu nistgħu ngħinuhom isibu l-aħjar ritratt li għandu xi jaqsam ma dak l-artiklu. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli tenna kif tali proġetti huma wkoll konformi mal-istrateġija tal-Gvern fil-Viżjoni Malta 2050 tiegħu u jirrappreżentaw l-aqwa tal-inġenwità lokali. Hawnhekk għadna kemm assistejna għal numru ta' proġetti iffinanzjati mill-Gvern permezz ta' Xjenza Malta. Din id-darba it-tema kienet it-teknoloġija u l-intelligenza artifiċjali u rajna kif permezz ta' dawn il-proġetti f'diversi setturi li kienu jinkludu fost l-oħrajn il-medja, il-kostruzzjoni, kif ukoll anke il-konnettività, rajna kif permezz ta' dawn il-proġetti se titjieb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin u Ewropej.